Aktar minn 100 siġġu vojt fid-djar tal-familji Maltin riżultat tal-messaġġi konfliġġenti u nuqqas ta' responsabilta min-naħa tal-gvern. 100 siġġu mpoġġi fi Pjazza Kastilja, kull siġġu bi fjura bajda fuqu, simbolu għal kull vittma li tilef ħajtu fl-aħħar xahar f'pajjiżna riżultat tal-COVID-19. L-attivisti ta' Repubblika organizzaw dan il-ġest simboliku għax iridu jwasslu messaġġ lill-gvern. Għaliex iridu nfakru illi kull vittma li qed tmut bil-COVID-19 mhuwiex numru, huwa siġġu vojt fil-familja, fid-djar tagħhom, u aħna rridu nuru illi jekk il-gvern ma jimpurtax li kollox jiqpa' għaddej, għalina mhux ma jistax jiqpa' kollox għaddej. Ridna infakru dawn il-vittmi. Intant propju waqt li kienet għaddejja din id-dimostrazzjoni paċifika, il-Prim Ministru Robert Abela der ħireġ minn Kastilja fejn waqqafnieh biex nistaqsuh propju dwar il-mod kif qed jindirizza il-pandemija. Bil-Prim Ministru jidher viżibilment skomdu quddiem il-mikrofonu tagħna. Hija realtà li madwar id-dinja kollha hemm il-pandemija. F'pajjiżna għamilna dak kollu illi sajna sabiex inżommu l-imxija taħt kontroll. Robert Abela der irritat ferm meta staqsejnieh għaliex id-Deputat Prim Ministru kien qed jitħalla fil-għama dwar attivitajiet li qed jorganizza l-Gvern għal-jiem tal-miliet. Min ma nżamx aġġornat? Id-Deputat Prim Ministru għaddu kif konna flimkien issa. Illi, meta ġiet organizzat Christmas in the City, ma kienx informat dak li kien. Diġà għadt il-pożizzjoni dwar Christmas in the City x'inhi diġà spjegajta. L-attivisti preżenti esprimew rabja tagħhom għal mod kif il-Prim Ministru kien wassal messaġġi konfliġġenti fil-ġimgħat li għaddew u taw ukoll kopja tad-diskors li nqara waqt l-attività sabiex ikunu ċerti li l-messaġġ tagħhom jasal.